Il-Partit Nazzjonalista nieda aktar minn 2000 proposta mqasmin fuq il-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex. Il-proposti kienu mnedija mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li preżenta l-programmi elettorali tal-partit għal kull wieħed u waħda mit-68 lokalità f'Malta u Għawdex. Clyde Puli qal li għall-Partit Nazzjonalista l-Kunsilli Lokali dejjem kienu l-favoriti tiegħu għax għal kuntrarju tal-Partit Soċjalista dejjem hemmen fihom b'konvinzjoni u mhux b'konvenjenza. Aħna l-politika tagħna nagħmluha fuq is-sustanza, aħna nagħmluha fuq il-proposti, aħna nagħmluha fuq l-idejat. Il-Partit Laburisti jagħmilha fuq il-propaganda, ovvjament għax hemm qiegħed sod, għax hemm għandu l-Australia Hall, għax hemmhekk għandu r-refils b'500,000, għax hemmhekk għandu l-Facebook tiegħu imħallas mill-gvern. Eluf kbar, għax bil-propaganda jrid jaħdem. Fost il-proposti hemm it-tisħiħ tal-komunitajiet tagħna, tisħiħ tal-identità, tisbieħ ambjentali, social impact assessments, night shelters u daycare centers għal kull lokalità u community policing li jkun tawensa residenti. Robert Kutajar qal il-Partit Nazzjonalista ressaq 80 proposta ġenerali għal kunsilli lokali aħjar li ħafna minnhom ma ġewx milquha mill-Gvern Soċjalista u qal li l-elezzjonijiet tal-kunsilli tħassru biss mill-Partit Soċjalista meta ħassar l-elezzjonijiet tal-kumitati amministrattivi magħrufa bħala Hamlets u sentejn ilu ħassar l-elezzjonijiet tal-kunsilli ta' nofs Malta u Għawdex. Il-Gvern però sa issa ma laqax dawn il-proposti fattibbli li jeżistu diġà ukoll anke f'pajjiżi żgħar bħalna barra minn Malta. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti wkoll id-Direttur tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello u s-sindki u kandidati għall-elezzjoni lokali fil-Mosta u Taslima rispettivament Kit Kassar u Anthony Kirkop.